Fuq Facebook hemm mill-anqas żewġ gruppi maħsuba biex iġellu lil Franco De Bono jirriżenja minn deputat nazzjonalista. F'wieħed minn dawn il-gruppi fost dawk li jitolbu lil Franco De Bono biex ma jibqax deputat nazzjonalista, hemm il-kollegi tiegħu fl-istess Partit Nazzjonalista, il-membri parlamentari Beppe Fenekadami u Clyde Puli. Fi gruppi ieħor numru ta' partitari nazzjonalisti qed ikunu l-protagonisti ta' kampanja ta' assassinju tal-karattru tad-deputat nazzjonalista Franco De Bono. Fost il-kummenti miktuba minn dawn il-partitari nazzjonalisti dwar De Bono, hemm li dan għandu xitan ġo fih, li huwa buffu, li huwa pulċinell u li tilef rasu. Partitari nazzjonalisti oħra qalu li De Bono huwa ġuda u traditur, ma jafx jistħi u saħansittra sejħulu biċċa kennies u żiblu. Persuna oħra qalet li taħseb li madwar li tutuni ta' De Bono hemm il-flus involuti. Partitarju ieħor nazzjonalista qal fuq Facebook illi l-ebda psikjatra ma jfejjaq moħħ De Bono. Persuna oħra wissit lil De Bono biex jaħrab lejn l-Italja. Partitarju partikolari poġġa ras Franco De Bono fuq il-ġisem ta' tarbija bil-ħarqa, waqt li oħrajn li sejħu lid-deputat nazzjonalista bħala tifel żgħir. Fl-istess ħin meta kienet jieħu sehem fi programm fuq One Radio, il-wip tal-grupp parlamentari nazzjonalista David Agius akkuża lil Franco De Bono li huwa persuna inkonsistenti. Jekk nħalli nitkellmu fuq Franco De Bono u x'qed jgħid Franco De Bono, jiena nistenna lil mument wieħed wara li ieħor se jiġri, jiena fil-għodu smajt il-Franco De Bono jgħid għandu fiduċja sieħa fil-gvern. Wara l-ofsinar wara ħarġu ir-reshuffle qed jgħid li m'għandux fiduċja